Is-sibt 16 ta' frar il-Ministru Austin Gatt wara 3 ġimgħat sieket fi żmien 24 siegħa tkellem għat-tieni darba fuq l-iskandlu tal-għoti ta' commissions fuq xiri taż-żejt fl-Ene Malta li hu implikat fih. F'konferenza tal-aħbarijiet li ixxandret ukoll fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, Austin Gatt akkuża lill-Partit Laburista bi frame-up kontrih u semma speċifikament lill-Evarist Bartolo, lil Manuel Mallia u lil David Farrugia Sacco. Gatt akkuża li l-email li fiha jissemma ismu fi skambju bejn George Farrugia li ngħata l-proklama u Kumpanija Internazzjonali taż-Żejt hija manipulata minn Evarist Bartolo. Dan għaliex skontu din l-email kienet tidher fuq il-Facebook tiegħu. Iżda fil-verità Evarist Bartolo kien biss ittekjat f'din l-email u ma poġġiex hu fuq Facebook iżda ħadd ieħor. Min-naħa l-oħra huwa akkuża lil Manuel Mallia u lil Farrugia Sacco li għamlu frame-up kontra tiegħu għax kienu diġà jafu bil-każ għaliex kienu l-avukati ta' Farrugia. Iżda kemm Mallia kif ukoll Farrugia Sacco ċaħdu dan u qalu li huma kienu l-avukati tal-familja Farrugia f'kawżi li m'għandhomx jaqsmu ma' dan il-każ. Kien għalhekk li d-deputat Laburista Evarist Bartolo u l-kandidati Laburisti Manuel Mallia u David Farrugia Sacco il-ħamis ippreżentaw kwerela sabiex jinbdew proċeduri kriminali fil-konfront tal-Ministru Austin Gatt. Fil-kwerela qed jitolbu lill-Pulizija tieħu passi kontra l-Ministru Gatt talli ingurjahom u immalfamhom bil-ħsieb li jaffettwalhom ir-reputazzjoni.